L-eks Chief of Staff Tostin Gatt Manuel Delia kompla jagħti indikazzjonijiet permezz ta' kitbietu li Bernard Grech jista' jkun għasfur tal-Passa għall-Partit Nazzjonalista. F'artiklu bit-titlu Roberta Metsola il-moħħ wara l-Arriva f'Malta faħħar lil Metsola. F'wieħed mill-aħħar artikli li kiteb, Delia saħa il-pożizzjoni attwali ta' Roberta Metsola fl-Ewropa hija sempliċiment a platform for the next train she will be catching. Osservaturi politiċi interpretaw din is-sentenza bħala waħda li turi li fiż-żmien li ġej l-establishment nazzjonalista jistgħu jitfgħu lil Metsola flok Grech fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Din l-aħħar dikjerazzjoni ta' Manuel Delia isegwi oħra ta' twissija minn Delia stess lejn Bernard Grech. Ftit wara li ħarġu l-ewwel indikazzjonijiet li Bernard Grech ħajsir kap nazzjonalista, l-esponent tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil Manuel Delia kien wissel lil Bernard Grech biex ma jaxxaqix inkella ikollhom ifittxu lil ħaddieħor. Aħna ninsabu s-seqer fuqek, kien kiteb Manuel Delia.